Il-pożizzjoni tal-Gvern Malti dwar is-settur tal-enerġija waslet biex il-Kunsill Ewropew inkluda lil Malta bħala wieħed mill-ftit pajjiżi li se jibbenefikaw minn għajnuna għal proġetti li se jwaslu għall-interkonnessjoni tal-elettriku u l-enerġija. Dan l-iżvilupp skont il-Prim Ministru Joseph Muscat ifisser li Malta hija waħda mis-swieq li l-Unjoni Ewropea trid tinfetaħ għalih. Pass li jimxi qied fit mal-proġett biex il-ġenerazzjoni tal-elettriku f'pajjiżna tibda ssir bil-gass u mhux bil-heavy fuel oil. L-approvazzjoni tal-Kunsill Ewropew favur proġetti t-interkonnessjoni tagħmel il-ħajja iktar faċli fil-kuntest tal-istudju dwar il-pipeline tal-gass li, jekk fattibli, ikun jista' jaqadna mal-Ewropa kif ukoll mal-Afrika ta' fuq biex Malta tkun tista' sservi bħala hub tal-enerġija fil-Mediterran. Barra minn hekk il-Prim Ministru Joseph Muscat ikkonferma li Malta intalbet tagħti 13 miljun euro lill-Unjoni Ewropea. Dan f'reviżjoni tal-kontribuzzjoni tal-pajjiżi membri, reviżjoni li tara l-Ingilterra b'kontribuzzjoni ta' iktar minn 2 biljun euro. Muscat sostna li din kienet mistennija u li l-Gvern Malti diġà kien qed jaħdem fuqha. Din hija proċedura teknika li ssir kull sena u li din id-darba qajmet ftit iktar diskussjoni minħabba l-ammonti li ntalbu ċerti pajjiżi. Fil-fatt il-pajjiżi fosthom Malta talbu spjegazzjoni aħjar ta' kif inħadmu l-ammonti. Barra minn hekk f'dan is-summit il-Kunsill Ewropew laħaq bil dwar il-miri ta' tibdil fil-klima. Erba' miri għas-sena 2030. Hawn il-Prim Ministru żitt jgħid li Malta hija favur sitwazzjoni realistika u miri ambizzjużi għaliex pajjiżna għandu l-potenzjal li jsir mudell li jieħu ħsieb l-ambjent u l-kwalità tal-arja. Fost il-miri li ntlaħaq bil fuqhom insibu l-ftehim dwar it-tnaqqis 40% ta' emissjonijiet ta' gassijiet serra, li 20% tal-konsum tal-enerġija jiġi minn sorsi ta' enerġija rinnovabbli, titjib ta' 27% fl-effiċjenza enerġetika u li jkun żgurat li kull pajjiż ikollu interkonnessjoni elettrika li tkun 15% tal-kapaċità elettrika installata.